Dan il-programm huwa mtellem mill-istudenti tal-Higher National Diploma in Creative Media Production fih dan l-Istitut tal-Arti u d-Disin tal-MCAST. Dan il-programm qiegħed jittella bl-għajnuna ta' Nexos u Domestika. Inselmilkom eżis telespettaturi nilqawkom għal dan l-ewwel programm mis-sensiela Ant-Minint. Programm li hija timtella grazzi għall-istudenti tal-Midja fl-Istitut tal-Arti u d-Disin ġewwa l-MCAST. Dan il-programm se jibda jkun maqsum fi 3 partijiet fejn l-ewwel parti tal-programm se tkun dejjem titratta dwar xi suġġett differenti. Diskussjoni fejn se jibda jkolli hawnhekk miegħi fl-istudio żewġ professjonisti fuq dak is-suġġetti li nkunu qegħdin niddiskutu. Imbagħad fit-tieni parti tal-programm ser ikonna dejjem il-feature. Features interessanti fejn ħanaraw esperjenzi ta' nies differenti, se naraw ukoll xi kurżitajiet u anke forsi xi affarijiet illi laqas biss nafu li qegħdin madwarna. Insomma, ovvjament dan huwa aktar se naraw tul il-ġimgħat kollha li għandna flimkien hawnhekk magħkom aħna. Imbagħad fl-aħħar parti tal-programm se tkun il-parti mużikali fejn it-tim tal-produzzjoni ddeċida li ħanipromovu anzi dawn il-bands lokali sabiex ukoll nippromovu l-mużika Maltija wara kollox. Se niltaqgħu ma' bands differenti, se nisimgħu wkoll siltiet min-naħa tagħhom u wkoll se naraw il-membri ta' dawn il-bands rispettivi. Għaldaqstant illum ovvjament l-introduzzjoni kienet daqsxejn twila minħabba li huwa l-ewwel programm, però nixtieq ukoll infakkarkom sabiex titlu fil-paġna tagħna ta' Facebook billi tiktbu Media Cast MT. Id-diskussjoni tagħna tal-lum ser titratta dwar il-mużika bil-lingwa Maltija. Ovvjament hawnhekk miegħi ser ikolli żewġ persuni ta' wiċċ familjari magħkom telespettaturi, jew kellha jekk mhumiex ta' wiċċ familjari huma żgur il-leħen tagħhom ħatarfu għaliex tismawhom fuq ir-radjiet lokali. Imbagħad fit-tieni parti wkoll fil-feature se niltaqgħu ma' sport li huwa partikolari ħafna li għadu kif jibdaw Malta u jista' jitqis xi daqsxejn perikolus ukoll, insomma ovvjament dan huwa aktar se naraw iktar il qudiem. Fl-aħħar parti kif għattilkom aktar il-qoddim fil-parti mużikali ser niltaqgħu ma' band li għadha tifjorixxi, ħanisimgħu silta min-naħa ta' din il-band ukoll ser insiru nafu lil band members li għandna magħna hawnhekk illum. Ħanatu mill-ewwel bidwa dan il-programm billi mmorru naraw dan l-ewwel feature, il-feature dwar il-mużika Maltija bil-lingwa Maltija. Dilli ma tantx tisma' diski Maltin fuq ir-radios. Jew biex tisma' waħda xi ħaġa kbira. Orribli, Ejja, ħjar bil-Malti għax aħna Maltin Jien nippreferi diski bl-Ingliż, imma diski tajbin ukoll bil-Malti. Diski Maltin huma Maltin bħalma aħna Maltin aħna Iktar nippreferi dawk li huma bl-Ingliż. Mista noqgħod ngħid diska barranej jisbaħ minn diska Maltija. Ma nafx jara ma jdoqqux, għaw ħafna diski Maltin. Jiena niktar li nitlob meta nitlob diski Maltin. li jkunu li jkun hemm li jkollek tisimha. Il-ħin kollu għaddejn diski bum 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 u ma tifhem xejn, jiena dawk id-diski ġifieri l-istazzjon ma jeżistix ikun għalija. Hemm diversi tipi ta' diski, hemm minnhom li jgħiduni u minnhom li ma tantx jgħiduni forsi personalment. U hemm ħafna li jħobbu d-diski Maltin. Id-diski Maltin għaw tant bravi ma jdoqqux. Iktar iduru għall-Ingliż. Iż-żgħażagħ narhom min irid ċertu diski ta' ċertu età tagħhom. Naħseb idaħlu xi waħda Maltija l-emmulaw biex jippromovu ma naħseb idoqqu l-iktar Ingliż biex joqtu l-kulħadd. Ma tantx tisma' iktar tisma' barranin imma jagħtu promozzjoni wkoll id-diski Maltin. Ġifieri hemm diversi klassijiet ta' iż-żgħażagħ xi jħobbu. Ekku lura magħna fl-istudju u sabiex propju biex nitkellmu dwar il-suġġetti li għandna magħna llum, il-mużika bil-lingwa Maltija miegħi nilqa' lil Lito kif ukoll lil Nejder Manin, żewġ DJs popolari ħafna fuq ir-radijiet Maltin. Mela l-ewwel nett Lito ħanibda minnek. Fuq liema bażi jintażlu d-diski biex jindaqqu fuq ir-radijiet? Diski bil-Malti jew kollha? Ħanibdew bil-diski bil-Malti għaliex dak huwa s-suġġett tagħna tal-lum. Tant hemm ftit li m'hemmx bażi għax
toħroġ xi waħda għar-rock qed ngħidlek. Sewwa. Bands rock speċjalment. Li huwa ovvjament il-ġeneru tiegħek. Ekku, tant toħroġu ftit li tispikka u għaddoqqa mill-ewwel. Xi ħaġa sabiħa. Illum qed nesperjenza radju li ħallik, kont f'radijiet li ma ħallewniex Sewwa. bil-lingwa Maltija. Allura issa kważi nagħtiha priorità. Imma taħseb illi qegħdin naqtawlhom album il dawk pereżempju inna f'nies li biex jipproduċu diska Maltija għaliex ma tantx qed nisimgħuhom fuq ir-radijiet? Ħanibda minn hekk, saqsejt il-bands għaliex m'għandhomx daqshekk bil-Malti. U l-ewwel ħaġa li jgħidu lek m'hemmx daqshekk suq. Ekku. Jiena nirribattiha xi kultant, mhux dejjem ikolli raġun għax il-Malti hemm miljun madwar id-dinja. U hemm ħafna wkoll miljuni, jekk mhux eluf, barranin li jħobbu lingwi oħra. Pereżempju għaf ikollok album rock Tajlandiż. U ma tifhimx kelma. Tapprezza l-lingwa l-oħra. Nejt, inti. Mużika Maltija kif narajem, kif għallitu ma tantxaw bands li jagħmlu mużika bil-Malti, kantaw bil-Malti għaw xi ftit bħal huma Xtruppa u bands oħra Maltin li ħafna mill-lirika tagħhom ba tkun daqsxejn taf kif ma tkunx ta' fuq ir-radijiet għax abba ċensura u x'naf jien. Ma riċentement kien hemm pereżempju Wintermoods li għamlu verżjoni ta' diska kbira Maltija xemx li marret tajb u għamlu għalan tipo għal-Putin u Kerz u naħseb li marru tajb u aħna pala bejn nista' nitkellem naħseb kienet l-ewwel darba fl-istorja li daqejna diska li kienet bil-Malti għax wan kienet ta' livell kbir u kienet tajba wkoll. Ekku, qed tissemmi d-diska Xemx u anke l-livell. Fil-fatt kont ħansaqsik fuq diska Xemx, però taħsbu li forsi d-diski Malti ma jkollhomx dak il-livell li jkollhom diski barranin? Qabel forsi kien hemm dik id-dibattitu jitfaħħilek hekk bniedem li jkun kontra li jindaqqu l-Maltin, imma llum ma jistax jgħidha. Assolutament. Il-livell hemm qiegħed. Ekku ngħid? Bħala, eżatt, għallitu bħala livell. Il-livell llum il-ġurnata m'hemmx tipo bands Maltin jinstamaw jisom bands barranin għax wan m'għadux bħal qabel biex kollok tip ta' sound li ma rridx tixxi xi equipment enormi llum sempliċement computer tista' tagħmel dak li jagħmlu studios barra minn Malta. Ġifieri ma kif eżatt ma tantxaw nies li jagħmlu diski Anke Malti. l-istil, qabel kien stil iktar tal-ċina ħanejdu hekk. U mind you, ġifieri daf, sorry. Illum hemm il-punk, tista' ddoq heavy metal, tista' ddoq hardcore heavy metal, tista' ddoq techno bil-Malti. U jaġu aċċettati. Qabel kien hemm qisu stil wieħed tal-għannej Ekku. li mhux kulħadd kien jaċċettaħ, mhux kulħadd kien idoqqu. Imma taħsbu li forsi l-livell ejn nitkellmu bl-Ingliż, għax aħna ovvjament fuq radijiet Maltin iktar li nisimgħu bl-Ingliż. Huwa ħafna aktar jispikka aktar minn dak Malti. Jispikka aktar għax again hija tista' tgħid 90% tal-mużika li nisimgħu bl-Ingliż. Allura n-nies ma jseb bl-Ingliż, ma għandna tipo l-kwalità Maltija tant għoliet. Tista' tara minn Gianluca pereżempju li da spiċċa fit-top 10 fl-Ingilterra li mhix xi ħaġa li naħseb li l-ebda artist Malta qatt maħolhom li xi darba jispiċċa hemmhekk wis inqas Gianluca li nafu li tanċija taf kif toġbu l-mużika ma mhux daqshekk intu id-daqs kemm huma kantanti oħrajn imma għal nexxilu għandna ċans li ħafna bands Maltin bħal huma Red Electric u hemm ħafna oħrajn tajbin li qegħdin jikbru li jistgħu jaslu hemmhekk jekk ikollna il-funding biex dawn nkun nistgħu nippromotjuhom barra minn Malta u ntuhom iktar exposure. Għax dik li ma tantx għandna exposure. Ekku, apparti bands hawn ħafna wkoll solo artists li huma tajbin ħafna wkoll Malta. Issa pereżempju jekk imorru għad-diska Gangnam Style sewwa, jiena personalment ma naraħħiex li hija xi partikolari, però għamlet hit immens. Pereżempju anke fuq radijiet tismagħha tiftaħ kien hemm żmien fejn tiftaħ fuq ir-radju tisma' din id-diska Gangnam Style. Da titqis ukoll da b'saj, ġej minn pajjiż li huwa hemm biljuni ta' nies joqogħdu hemmhekk mhux bħal Malta għandna naħseb anke promozzjoni għal il-promozzjoni ma tinsix hekk għandek diska bil-Korean u għandek miljuni tismawha. Fuq YouTube da, fuq esploda għax inti il-hits tiegħu qegħdin jikbru jiena ħadd interessaw nidħol nara mbagħad id-dinja tista' tgħid esplodi tu qatt bidejja minnu da saj. Ma mbagħad tara d-diska l-oħra li kellu xorta kellu dak l-ammont kbir ta' views fuq l-internet imma ma kienx għal-diski li ngħidu l-hom inverted commas tal-qamel. 30 sen ilu kien hemm producer li għamel imħatra ma' sħabu. Li għamel diska tal-qamel, ħanejdu tal-qamel, u titla hit, u kien hekk da tal-grupp trio. U telet Malta siġġimat top. Siġġimat kuħat doqqa. Din għamela apposta kif rajtijum dak iż-żmien, forsi l-istorja tatini żball, imma dak iż-żmien ikon rajna, li għamela apposta tant l-industrija tal-mużika kienet waqgħet f'livell baxx. Li diska ħanejdu nerġgħu tal-qamel, telet hit. Top hit il-Ġermanja, Malta, l-Ingilterra,
tista' tfittxa jekk trid. Trio da. Nejt, pero ħansaqsi daqsxejn lilek, inti għalfej x'inhi il-raġuni għalfej ma doqx diski Maltin? X'irid ikun hemm ovvjament bil-Malti. X'inhi raġuna jrid ikun hemm xi livell partikolari pereżempju? Mhux il-livell, one hija l-diskussjoni bej x'intqal fid-diska. Għax hekk tgħid kelma bl-Ingliż mod tinstema' mod, hekk tgħidha bil-Malti qed tinstema' mod ieħor. Issa rajt il-Maltin ħafna mid-drabi ġieli provajna nittestjaw għalfejn ma nagħmluhomx da tip ta' affarijiet, imma ħafna mill-Maltin tisma' d-diska tal-Rika bil-Malti joħduha iktar bi kbira milli kieku semgħuha bl-Ingliż. Allura għan toqgħod attent ħabba fhem da nies li qegħdin fuqna li tittoqgħod attent x'iddoq. Imma kif għedna diski bħal xemx li ma hija diska ma sibna l-ebda problema li. Ovvjament bit-Taljan offiża ħadet kienet ħid fi snin disejn. Qed joffendik. Imma tgħidha bil-Malti. Tgħidha bil-Malti. Naħseb jaqulek il-bibien. Bil-Taljan nistgħu ndoqgħu kemm Qed insemmu d-diska xemx sewwa mill-Big Band Brothers illi wkoll għandhom din id-diska, però għalfejn tal-Big Band Brothers pereżempju ma daqqajniex imbagħad tal-Winter Moon. Again, jidħol marketing tad-diska. Dik oħra, il-Big Band Brothers. Hija cover version ovvjament. Qed jimmarketjaw l-album kollu, ftakar. Kollu kemm hu tajjeb, fil-fatt attajtu ftit. Xemx kienet ukoll għall-Puttino li kulħadd tal-input tiegħu biex ixandara u skantajt kif stazzjon bħal ta' Nathan bdejt irrot islalef kif smajt. Veru ħadd gost, ġifieri. Pozittivament. Ħaġa differenti u anke għalina, hija xi ħaġa li qatt m'għamilna, għalina it was something. U jalla nisimgħu ħafna aktar bil-Malti. Fimni, jalla jkun hemm diski li huma ta' kwalità bħalma kienu dik li jistgħu jagħmluha. Hemm diski ngħid. Però minna ħatan nies jitlulkom rikwesta biex iddoqqu diski bil-Malti u forsi intom li toqgħodu lura milli ddoqquhom daw id-diski? Mill-livell ta' request ukoll. Il-problema li konna sibna meta kelli stazzjon kummerċjali li mhux in-nies isaqsu għad-diska, il-kantant stess. Ikunu diski tal-festival, jekk daqqejt eżempju l-Mr. X, Mr. Y ħajħu għalih. U dik waħda mir-raġunijiet li bħala stazzjon kummerċjali kont kontri għajjen imma deċiżjoni demokratika kienet li ma ndoqqux bil-Malti. Illum il-band se iddoqqu bil-Malti, mhuwiex il-kantanti tal-festivals biss, allura jiena ħossni liberu li ndoq ta' Mr. X. U ta' Y ngħidlu, skużani, jew ndoqqu xi darb'oħra, imma l-livell mhuwiex jiena diskuża bil-rock. Ġifieri nista' niffilterja ħafna iktar. U ngħid inti li għandek naf li għandek ovvjament ġeneru ta' żgħażagħ li iktar li jisimgħu l-istazzjon tagħkom. Aħna bħala stazzjon fuq nitkellem aħna we have a strict type of music we should play. Ġifieri ma nistgħux aħna top 40 station aħna ma ndoqqux titlobna diska bil-ma ma neħdux request. I mean, ma tantx għandu request. Ma tantx nċivu request għal diska bil-Malti għaliex aħna tip ta' mużika li ndoqqu aħna mhix tip ta' mużika li tisma' bil-Malti. I mean, jekk nitkellmu fuq ir-rap Malta miħan tista' tisma' rap. Hija hemm imma b'ħafna Malti kif edna l-ewwel fuq il-lingwa. Ekku. Kif taħsbu li ser tinbidel is-sitwazzjoni? Ovvjament il-bands lokali forsi jorajt qed idoqqu ħafna diski iktar bl-Ingliż, però huma xorta bands lokali taħsbu li iktar il-qudiem qed nisimgħu, nibdew nisimgħu fuq radijiet tagħna, nisimgħu ħafna iktar frekwenti milli nisimgħu llum il-ġurnata. Għadem dal-pass nemmen li jkun hemm iktar mużika. Naħseb li ngħidu li għandhom livell vera tajjeb. Ma jekk inti sorry, top 40 station ma naħsib li Aħna, le, mifimni, aħna għanna ċarċow tagħna li huwa Malta Top 10 which we cater u ċarċow l-unika ċarċow li tista' tgħid ħafna mid-diski Maltin huma diski Maltin biss. Parti hekk ħafna mid-diski Maltin illum qed jitilgħu fil-PRS chart li daw qegħdin jitħallsu ġifieri da bħal artisti barranin oħra. U aħna parti minn hekk aħna mhux ġast ndoqqu diski li huma top 40 ta' barra biss għandna wkoll at the end of the year nagħmlu l-Bay Music Awards li huwa tista' tgħid nippremjaw it-talent lokali li aħna nippruvaw nippromovu kemm nista' għax dawn ma' bands Malti li aħna nistgħu we give them more that push biex iktar qoddim min jaf. Ekku l-aħħar mistoqsija malaj fejn taħsbu li l-mużika Maltija tistax tasal barra minn Malta, pereżempju fil-każ li għattinna antik ngħid tad-diska Tomorrow. M'hemmx ma aħna m'hemmx limit sa fejn nistgħu naslu again, iridu jkunu dan huwa hija xi ħaġa li l-awtoritajiet għandhom jgħinu iktar lil bands, ituhom iktar funding, naraw promozzjoni fejn. Irridu tip ta' struttura li daw il-bands jibdew nesportawhom, nesportaw ħafna affarijiet oħra, ġifieri jekk irridu morru qudiem. Dik hija l-way li għandna nieħdu. Lito, għal Nathan, però kull sfera, mhux Eurovision biss, mhux rap biss, ikun fl-sfera fl-underground heavy metal ġanna SM Malta fl-Ewropa. Iduru l-Ewropa, headlining bands,
li huma fl-underground però, idu t-tella għal fuq illum. Ekku. Grazzi Lito, grazzi Nejt, naħseb il-qatna ħafna minn punti importanti wkoll fil-mużika Maltija. Jiena minn hawnhekk li lkom it-telespettaturi nibatkom għal parti oħra fil-programm tagħna b'qgħu hemmhekk. L-sport parkour x'inhu? Fil-feature li missa sal-intaqgħu ma' dawn iż-żgħażagħ li propju jippratikaw dan l-isport. Ħanaraw ukoll xi esperjenzi li għaddew minnhom. Ħammorru ħanaraw il-feature flimkien. Parkour f'mur sporti għax parkour huwa sport uniku huwa sport minn regoli u mhux ħaġa li taqbad tgħid faċli. Meta kont żgħir dejjem kont inħobb naqbes iċ-ċnut, nitla' ħitan u nagħmel u ftit żmien wara skoprejt li kien sport. Ħafna affarijiet li inspirawni biex nibda l-parkour, speċjalment kont nara videos u darba minnhom rajt riklam fuq television u ġie sieħbi u qalli li kien hemm sport li fil-verità hemm nies min jitrenjah serjament u jieħdu bħala dixxilpina u jitrenja spiss. Injuries żgħar kelli ħafna, pero qatt ma kelli injuries li ma stajx nitrenja perjodu twil ta' żmien. Pero ġieli għamilt ġimagħtej li ma stajx nitrenja minħabba injuries għax weġġajt. Ninkoraġġi xi ħadd ieħor biex jibda għaliex huwa sport li jtik adrenalina li ħafna sport soħra li ma jtugx, fih tkun liberu tagħmel dak li trid u naħseb huwa ħaġa sabiħa li titrenja l-parkour. Huwa xi ħaġa sabiħa u xi ħaġa li titgħallem minnha u ma titgħallemx biss parkour, titgħallem ħafna affarijiet minnha u tgħinek ħafna wkoll f'sens ta' twejja u inti ġast tkun qed taħseb f'parkour u tgħinek ħafna. Huwa perikoluż dejjem jekk inti ma tagħmilx l-affarijiet ċertu attenzjoni u ma taqbes eżempju mingħajr ma tagħmel breakfall. Jekk ma toqgħodx attent huwa perikoluż, iżda jekk tkun taf x'qed tagħmel u taf fejn tasal ma tkunx tipperikola ħajtek. Huwa sport kemm xejn perikoluż għax m'intix tagħmel xi ħaġa faċli, qed titgħallem affarijiet li mhuwiex li tagħmel affarijiet ta' kuljum u trid toqgħod attent biex tagħmelhom dawn l-affarijiet għax tweġġa' ovvjament.
Mana fl-istudio illum ser ikollna lil band Rise, band li ilhom idoqqu flimkien mill-2003. Riċentament ukoll ħarġu xi singles ġodda fejn illum ser nisimgħu waħda minn dawn is-singles. Ħammorru sabiex nisimgħu flimkien lil din il-band Band Rise. Everybody's jumping on the floor while you lean against the wall. There's such a vibe going on while you being darling withdrawn. You manage to wake and feel lonely, even if you're surrounded with friends. You don't get to rest your mind and leaving the past behind. You doesn't manage to get through. Choices been done between old and you. You are longing for a start with something to gain. Your heart you contain a dawn of a brand new day. Take a good look now and see yourself. Are you should have? Heart has been chosen, your heart has been broken. You are longing for a start with something to gain. Your heart it contains a dawn of a brand new day. You are longing for a start with something to change. Your heart it contains come on, everybody tonight. Put your sorrows, little step aside. You got to fight for your right to live. Search inside for the fire to give, yeah. At a corner, standing on your own, blaming yourself like there is no dawn. Can't you see no one will take your place? And instead of help, they will turn their back. So come on, feel the fire inside. Search inside, it's not that hard. So come on. Fire inside, so come on, feel the fire ignite. Search inside, my friend, it's not too hard. It takes a while, but you can feel it right.
Search inside, it's not that hard. So come on, feel the fire inside. So come on, feel the fire ignite. Search inside, my friend, it's not too hard. It takes a while, but you can feel it right. Whoa, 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 whoa. You're at a crossroads, turning left, turning right. You have nowhere to run, nowhere to hide. It's a choice you have to make inside, to live and give and finally live. So come on, feel the fire. Search inside, it's not that hard. So come on, feel the fire inside. So come on, feel the fire ignite. Search inside, my friend, it's not too hard. It takes a while, but you can feel it right. Whoa, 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 whoa. Nirringrazzjaw ħafna lil band Dries, grazzi wkoll lil mistidna kollha illi kellem miegħi fl-istudio, però qabel ma nagħlaq nixtieq infakkar lilkom it-telespettaturi sabiex titlu fil-paġina tagħna ta' Facebook billi tiktbu Mediacast MT. Hemmhekk intkom tkunu tistgħu tkomplu bid-diskussjoni li kelli hawnhekk fl-istudio dwar il-mużika bil-lingwa Maltija u anke wkoll tkunu tistgħu taraw xi xogħlijiet li jagħmlu l-istudenti tal-medja ġewwa l-Emcast. Għaldaqstant jiena ma tfadalli xejn li filli narakom bħallum ġimgħa għat-tieni programm ta' Int Minin sa dan it-tant saħħiet.